Aħna naraw dan il-budget bħala investiment fit tkabbir sostenibbli. Hija xi ħaġa li aħna konna ressaqna fil-pre-budget document li ppreżentajna qabel il-budget u jidher li l-Gvern sema' t-talba tagħna. U dat naraw f'numru ta' miżuri li ħareġ fil-budget, fost oħrajn pereżempju bl-iskola ġdida li se jagħmlu tal-ITS din hija xi ħaġa importanti għax huwa investiment dirett fejn jidħol in-nies u l-industrija tat-turiżmu hija magħmula min-nies. Fejn jidħol l-enerġija wara traħħis ta' 25% discount iktar kmieni din is-sena ħanaħdu għat-tieni step issa fejn se jkun hemm inċentivi diretti għall-membri tagħna li jkunu qegħdin jinvestu f'enerġija aktar effiċjenti. Qegħdin naraw ukoll il-Gvern li qiegħed jersaq mal-privat biex nibdew nindirizzaw il-mod kif jiġi embellished il-prodott turistiku. Din hija xi ħaġa pożittiva li wieħed irid naraw issa flimkien mal-Gvern huwa kif ħadd tiġi implementata biex naraw kif din environment contribution li semma llum ħadd tiġi miġbura. Ħaġa wkoll oħra pożittiva hija l-fiduċja tal-Gvern qed juri f'inizjattiva li aħna bħala rappreżentanti tas-settur turistiku Malti ħadna dik propju tal-Mediterranean Tourism Forum fej qegħdin nimbuttaw il-Malta biex tkun leader fil-Mediterran biex nipromovu it-turizmu bħala veikolu għal paċi fir-reġjun.